Il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech iddeċieda li fil-budget jieħu pożizzjoni favur il-management minkejja li jaf li bħalissa il-management tal-Air Malta u l-unions li jirrappreżentaw il-ħaddiema għadhom ma ftemux. Il-Gvern jemmen li l-pakkett finali offrut mill-management tal-kumpanija kemm fi skemi ta' irtirar kif ukoll il-bidliet mitluba u l-kumpens offrut huma raġonevoli. Ir-rifjut jista' biss iwassal għall-outsourcing ta' ċertu operazzjonijiet jew qatt tnaqqis tal-ħaddiema skont il-liġijiet ta' pajjiżna. Meta l-ġimgħa li għaddiet l-Air Malta ħadet pożizzjoni simili għall-aħħar għal dik tal-Gvern, l-unions tal-ħaddiema kienu qalu li mhux se jaċċettaw dan it-tip ta' teddid. Iżda skont is-Segretarju Parlamentari responsabbli mit-Turiżmu Mario De Marco, id-dikjarazzjoni ta' Tonio Fenech mhijiex teddida kontra l-ħaddiema. Ma nsibx li hija kwistjoni ta' teddida, kwistjoni li kulħadd għandu jkun konxu. Kulħadd għandu jkun konxu li hemm dawn il-problemi, hemm ir-ristrutturazzjoni u hemm deċiżjonijiet li hemm bżonn li jittieħdu. Mario De Marco f'kumment il-One News l-għada tal-baġit qal li Tonio Fenech kienet jgħid biss li d-deċiżjonijiet dwar l-Air Malta għandhom jittieħdu. Dak li qal Tonio Fenech ikompli ma' dikjarazzjoni ibsa li kien għamel Lorenz Gonzi il-ħadd fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista. Dakinhar huwa qal li d-deċiżjonijiet rridu neħduhom u neħduhom malajr.